Il-professur speċjalista tal-Mart Respiratorju u l-kap tad-Dipartiment tal-Mediċina fl-Università Stephen Montfort qed jipproponi li l-beħ tas-sigaretti jsir illegali għal kull min għandu 15-il sena jew aktar. Fi kliem ieħor kull min twilet wara l-2009 ma jistax jixtri sigaretti. Ma ħallux min jixtri pereżu alkohol, ma ħallux min imur jixtri il-valenu, iktar valenu mis-sigaretti ma naħsibx li hawn. 6,000 kimika, 60 minnhom jikkawżaw il-kanser, l-oħrajn qegħdin hemmhekk biex jħukjawk. Huwa qal li tfal ta' persuni jpejpu jbatu aktar minn mart respiratorju u għandhom iktar ċans li jibdew ipejpu. Qal li New Zealand ippruvaw iżda l-liġi tbidlet mal-bidla fil-gvern filwaqt li pajjiżi oħrajn bħar-Renju Unit qed jikkunsidrawha serjament. Ma' TVM News huwa qal li fost l-adulti t-tipip jibqgħu wieħed mill-aktar kawżi ta' mart meta kkumparat ma' trabbijiet u kimiċi fl-arja. Fetwu ħafna l-mart respiratorju, speċjalment fejn naraw dak li jgħidulu chronic obstructive airways disease, lung cancer, heart disease u dik taffetwa anki il-ta' madwarna. Anki jekk aħna nippruvaw nikkunslaw ruħna ngħidu aħna mpejpu barra mhux ġewwa, saru studji speċjalment minn Professor Noel Akulina li wera li anki it-toxins ta' sigaretti li nġorru maħwejġna jibqgħu fuqna u jaffettwaw il-ta' madwarna. Huwa jagħmel aċċenna l-fatt li meta persuna tibda tpejjeb ta' età iżgħar pereżempju ta' 15-il sena l-problemi jkunu akbar għax il-pulmun lanqas biss ikun għadu żviluppa fit-totalità tiegħu. Jgħid ukoll li l-pulmun ta' xi ħadd li jpejjeb u għandu 50 sena ikun qisu wieħed ta' persuna ta' 80 sena. Il-professur Montfort ifakkar li saru passi l-qudiem imma dawn ma kinux biżżejjed. Saru passi kbar li nies ma jpejpux ġo restaurants ġewwa jew ma jiena fej irrid noqgħod naħseb fejn noqgħod ta' xaħdejja qed ipejjeb. U jgħid li jien għandi dritt noħu nnifsu kollu. Ma' TVM News il-professur Stephen Montfort item jisħaq li għalkemm il-gvern iddaħħal ħafna flus f'taxxi mis-sigaretti fil-verità qed jonfoq bil-wisq aktar fi problemi ta' saħħa direttament jew indirettament ikkawżati mit-tipjib.